Din is-sena sa issa d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili diġà assista f'257 każ ta' grass fires, numru li jindika li se jkun aktar minn ta' snin passati, meta wieħed jikkunsidra li fl-ewwel 3 xhur tas-sena konna għadna fl-istaġun xitwi u każi simili seħħu l-aktar bejn Mejju u Ottubru, fis-sħana tas-sajf. F'intervista mad-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colejro tkellimna dwar it-tmiem il-ġimgħa li għadda li kien wieħed biżel ferm għad-dipartiment li jmexxi. Biss fin-nirien li ħakmu dajsa fix-shipbuilding tal-Marsa il-ġimgħa intużaw aktar minn 6 miljun litru ta' ilma tal-baħar u 25,000 litru ta' foam minn 40 pumpier u 12 vettura ta' tifi tan-nar flimkien anke mal-opra tal-baħar il-Manuċċa. Sfortunatament operazzjoni kbira oħra segwiet fuq it-tfulija matul l-istess lejl. Tkellimna ma' Sur Colejro dwar ir-rwol li labu sħana u tibdil fil-klima f'operazzjonijiet bħal dawn. Is-sħana wonka tibdil fil-klima li qed jagħmel huwa qed inixxef mhux taqbad in-nirien u stess, qed inixxef il-kampanja ħafna iktar malajr. Allura hu iktar faċli li nar jibda. Jiġifieri fejn qabel fejn forsi fix-xitwa jew meta jkun qed hemm il-ħdura fil-kampanja jekk jibda nar ħafna drabi jaqaf waħdu il għaliex imiss mal-ilma u għalhekk il-pjanti jkunu ħodor u jew inkella jimxi b'mod kajman ħafna, meta inti għandek riħ jew inkella għandek daquda sħanat, ovvjament se jimxi ħafna iktar malajr. Staqsejnieh allura jekk il-pubbliku jistax jagħti semu biex jevita milli dawn it-tip ta' nirien iseħħu. Kemm jista' jkun in-nies ma jresqux affarijiet li jistgħu jibdew in-nirien bħal huma ħġieġ, bħal huma sigaretti, bħal huma anke forsi dak ikun jagħmel barbecue fil-kampanja jew viċin il-kampanja jew qabba ċinar, iktar ma nqabdux, iktar se jkollna kampanja aħjar dik hija kollha ħsara. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili appella wkoll għall-attenzjoni fid-djar bħal pereżempju ma jitħallewx mobiles u laptops fuq is-sodot u jiġu ċċekkjati appliances li jkunu ilhom ma jintużaw. Wieħed irid joqgħod daqsxejn iktar attent, speċjalment anke pereżempju air conditions, jekk inti qed tuża air conditions li bħalissa ilek sena ma tixgħalu, iċċekkja li jkun maintained u xi ħadd ikun iċċekkjah. Ikun hemm dawn it-tip ta' nirien li jibdew għaliex forsi affarijiet inġenji li aħna ikun ilna sena ma nużaw mbagħad meta tiġi biex tużhom jista' jikkawżalek nar huwa stess. Mal dawk l-abitazzjonijiet li jkunu jmissu mal-periferija ta' xi wiet jew xi post fejn hemm il-ħaxix, importanti li jkollok kollox nadif. Għaliex jekk inti ikollok il-ħaxix qed jidħol anke fl-abitazzjoni tiegħek dan se jimxi n-nar jimxilek fil-ġnien tiegħek u eventwalment jista' jimxi anke ġol l-abitazzjoni tiegħek stess.